Inselmu li telespettaturi, illum edin ma' Arnold wedin il-Ferdi l-Furniture. Ferdi l-Furniture iż-żabuġ fejn aħna ħankellmukom fuq xi sufani li hawnhekk għandu Arnold fix-showroom. U fil-fatt naħseb Arnold ħanibdew minn dan is-sufan li qegħdin fuqu. Għajdinna naqra fuq dan is-sufan. Esattament, illum ħanaraw sufan modern huwa sufan L-shape ukoll, jiġifieri corner, tista' kamra tista' tagħmlu f'nofs ta' kamra, jiġifieri tista' tagħmlu f'open plan كبيرة وكل أهش في الفات إنه تايت لي هو باش إزاتمن دان هو سوفان باش إما أنت متى تريد تزاح بدار أو لتستوى كل شيء عنده هدرس تيا وما جستد إيش فيرا لو بين بلان يكون بيرفكت أش باش شالورا ما ياتيش داك السوفان أو لي برو يك تكون تريد سرح دارك إيش فيرا أنا الهدرس فين تتسا سرح دارك أيدنا نعرفوا الماتريال تياو ما داب خلا ماتريال السوفان أكا كيف إنه maħdum minn ġewwa bħala sofan, jgħat maħdum binjam solid kollu, ġifier injam artifiċjali fih ma jeżistix. Għandek ukoll sofan kollu ġilda, kollu leder, leder ta' kwalità tajba ħafna, leder ta' materjal oħxon, mhux materjal iq, ġifier leder ta' kategoriji 200 ukoll, u bħala sofan kif ġa għadna huwa sofan modern. U l-L-shape tista' tiġi naħa l-oħra wkoll f'dan is-sufan? Eżattament, dan jista' jiġi left jonk kella right ukoll bħala sufan u sufan li għandna qiegħed in stock ukoll. Jiġifieri jekk hemm xi ħadd maġġel għal dan is-sufan naqduh delivery malajr ukoll. Hemm kuluri differenti ukoll, imma wieħed l-aħjar li iċemplilna u jistaqsi ftit fuq dan is-sufan. Iva, x'fil-fatt ukoll indunajt li anke s-sufan meta taraw il-filmati tindunaw li għandu wkoll isu l-weaving tiegħu vera bil-kaxxi fuq li huwa vera modern, jagħti dik id-dera vera moderna. Fil-fatt ukoll ma semmejniex ukoll fuq dan is-sufan li għandu l-arm tiegħu hija adjustable ukoll. Okej. U xinu il-prezz ta' dan is-sufan? Ma il-prezz ta' dan is-sufan għandu prezz vera speċjali dan is-sufan ukoll. Il-prezz tiegħu huwa ta' 1950 euro biss. 1950 euro biss. Dan bħala delivery hija inkluda wkoll fil-prezz ukoll u jekk hemm forsi xi tarax fejn ħanamlu delivery tiegħu dan is-sufan ikun hemm ċarġ żgħira ta' 35 euro biss. Fejn minn hawn ħeġġixkom tiġu hawnhekk u taraw dan is-sufan għax komdu apparti li wasa bih estetikament. U kif qed jgħid Arnold hawnhekk ikunu hawnhekk minn filgħodu ta' filgħaxija tkomedinaw. Eżattament, inkunu hawnhekk mill-10 ta' filgħodu sas-seba ta' filgħaxija straight. Mela, għajdina naqrafu l-coffee table? Mela din hija coffee table moderna wkoll, hija coffee table tempered glass u għandek is-saqaj tagħha huma krom ukoll. Bħala coffee table il-prezz tagħha huwa ta' 185 euro. Jiġifieri għal 185 euro ikolkom coffee table li vera ġġib il-valur tagħha vera sabiħa. Mela, immorru fuq sufan ieħor, norruhom sufan ieħor it-telespettaturi? Iva mela le. Mela, qegħdin fuq sufan ieħor, Arnold, dan is-sufan jiena mill-ewwel ġobni għax għandu xi ħaġa speċjali, ma m'aħniex ħanajdulkom għalissa x'għandu speċjali dan is-sufan. Mela, Arnold, tgħidilna naqra fuq dan is-sufan? Eżattament, dan huwa sufan ukoll popolari fix-showroom tagħna. Huwa sufan li jiġi fit 3-seater, 2-seater u 1-seater ukoll, huwa sufan bir-recliners ukoll, huwa sufan kollu leder ukoll. Importanti ħafna kif inhu maħdum da s-sufan anke Minn ġewwa huwa maħdum minn injam solidu u għandu frame tal-ħadid taħt permezz tal-recliner. Jiġifieri magħmul kif suppost tajjeb. Eżattament, sufan li ħajservik tul ta' żmien ukoll, huwa sufan kollu leder ukoll. Fis-suq jeżistu sufanijiet li jkunu nofshom leder u nofshom PVC. Tifhem, dawn huma sufanijiet li d-dawra tagħhom kollha hija leder. Jiġifieri għandhom iservu s-snin. Eżattament, importanti ħafna l-leder hija ħoxna tagħhom. Anka fil-fatt meta inti tkun qed tara l-ħjata tiegħu u l-piping tiegħu joħroġ ħafna iżbaħ. Iva. U l-kuluri ta' dan is-sufan? Kuluri hemm ħafna x'wieħed jista' jagħżel fuq dan is-sufan ukoll. Mhux l-ewwel darba li orejnihom lit-telespettaturi l-kuluri kollha minn fejn jistgħu jagħżlu għandkom xelta vasta żgur isibu wieħed li jogħġobkom.
u anka dan is-sufan bħal sufanijiet oħrajn jinstab in stock ukoll, ġifieri jekk ikun hemm xi ħadd maġġel inkunu nistgħu nagħmlulu delivery malajr tiegħu wkoll. F'diversi kuluri wkoll. Ukoll, ġifieri jiġu hawnhekk jażluh u f'kemm ili ngħidlek ikun id-dar tagħhom. Għajdli naqra fuq recliners, ġifieri dan li qiegħda fuq jiena li huwa two-seater. Dak huwa two-seater, dak two-seater jiġi b'żewġ recliners ukoll għal prezz ta' 830 euro, id-dawra tiegħu kollha leather. U bżewġ recliner għal prezz ta' 830 euro. Jiġifieri 830 euro biss u għandkom sufan kollu ġilda bżewġ recliners. Eżattament. U sufan it-3-seater li għandkom dan is-sufan it-3-seater hija bżewġ recliners ġa fih u fih coffee tray ukoll. Jiġifieri minn ġaddar tiegħu. Sorpriża. Eżattament. Minn ġaddar tiegħu minn parti tan-nofs tiegħu toħroġ coffee tray ukoll. Ġifieri, jekk tkunu bħali, tieħdu pjaċi, tieħdu xi ħaġa xtixorbu waqt li qegħdin taraw it-television, għandkom ukoll fejn tpoġġu. Il-coffee tray jsibha l-iktar komda meta inti għandek ir-recliner miftuħ. Issib id-drink ma' ġembek flok inti toqgħod tiġġebbed u tagħlaq ir-recliner biex tieħu id-drink minn fuq il-coffee table. Kumdita biss għad il-ferdil furniture, jiġifieri, u l-prezz tiegħu nerġa' nfakru. Il-prezz ta' 3-seater kif qegħdin nitkellmu fuq u bżewġ recliners bil-coffee tray ukollu leather ukoll. Il-prezz tiegħu huwa ta' 1030 euro biss. 1030 euro biss. Eżattament. Għandek poltruna wkoll li tiġi ma' dan is-set li jista' jinbih individwalment. Eżattament, il-petruna tkun bir-recliner ukoll u il-petruna tinbih għal prezz ta' 475 euro biss. 475 euro jkollkom petruna bir-recliner bil-ġilda magħmula minn ħadid u mill-linjam. Jiġifieri ma tistax issib aħjar. U dawn jistgħu jinbijgħu separatament ukoll. Prosa ta' ġifiri fitxu għajew, għax vera komdi apparti li huma ta' kwalità. Is-set nara il-coffee table. Zed, din hija coffee table tal-injam. Speċjali wkoll, eh? Eżattament, hija coffee table li tikber ukoll u fiha anka fejn tista' terfa xi affarijiet żgħar. Eh, fil-fatt għandha il-compartment żgħarek kif rajta tinfetaħ, hawnhekk jisna din ġo bajda hekk li tinfetaħ u tara l-affarijiet speċjali ħorġu minnu. Dejjem ħirġieli sorpriżi s-sufan il-coffee table. Hija sabiħa immens ukoll il-kuluri tagħha u anki mhux originali ħafna x'inti qatt ma rajt bħala. Eżattament, u l-prezz tagħha huwa speċjali wkoll. Il-prezz tagħha huwa ta' 390 euro biss ukoll. 390 euro u għandkom coffee table speċjali għax hawnhekk kollu speċjali hawn ġew li vera taqta' ma' das-sufan, jiġifieri fiċċew ejjew u aħna ħanurukhom sufan ieħor. U għedin fuq sufan ieħor li għandu kulur jiena vera u għed minn dak mill-kuluri favoriti tiegħu. Għajdina naqra fuq dan is-sufan, Arnold. Eżattament, dan huwa kulur vera prattiku, l-kannella huwa kulur prattiku ħmiċi derin qasfu u dejjem. Speċjalment ikollok it-tfal żgħar. Eżattament, anke forsi xi marka ta' xi bajru tidher ħafna nas. Dan huwa sufan model ġdid fix-showroom tagħna, qed jintogħob ħafna mill-klijenti tagħna wkoll. Qed isubuh vera komdu bħala sufan. U sufan mhuwiex daqshekk goff ukoll. U meta ngħidu komdu mhux komdu l-kulur biss, komdu għax vera komdu tiġu tpoġġu fuq u biex taraw kemm vera komdu daż-sufan. Għajdina naqra fuq l-għamla tiegħu. Eżattament, dan huwa sufan jidħol ma ħafna stili wkoll. Fil-fatt hija ftit żgħira plain bħala sufan ukoll. Hija bir-recliners ukoll, fil-fatt kważi l-maġġoranza tas-sufan li jinstabu fix-showroom tagħna huma kważi kollha bir-recliners. Fil-fatt huwa xi ħaġa komdu li jekk ma tkomx recliner id-dar qegħdin timmissja u xi ħaġa veru tajba. Le, fil-fatt laqas huwa worth it illum li tixtri sufan minn recliner. Differenza fil-prezz tkun vera ftit. Jiġifieri it-3-seater li qiegħda fuq jien, dak kemm għandu recliners? Meta għandu tnej recliners, imma pereżempju jekk ikun hemm xi klijenti li jridu jżidu recliner ieħor fih, pereżempju recliner tan-nofs, jistgħu jagħmluh bit-tliet recliners ukoll. Ukoll. U inti qiegħed fuq il-putruna li ovvjament jiġi bir-recliner ukoll. Bir-recliner ukoll, eżattament. Mija wkoll hemm anke two-seater dan is-sufan ukoll, jiġifieri. U anke bħala sufan jekk wieħed jixtieq jagħmlu four-seater jew anke five-seater jista' jsir ukoll. Tista' wkoll,
ġifiri jekk intogħġu b'dan dan is-sufan u jgħidu ma jiena xtaqtu five seater, inti tista' tagħmlu l-on five seater fis-sens li u jkun five seater dritt is-sufan ġifieri. Jista' jsir ukoll. U it-two seater li għandna l-offerta fuq illum dak qiegħed b'recliner wieħed jew tnejn. Jekk ikun żewġ recliners ukoll. Mela, ħammor għal prezzijiet ta' fuq dan ta' fuq dan set. Mela, it-three seater jinbih 995 euro biss. Ikollok żewġ recliners u kollu leather bħala sofa. Jiġifieri lanqas 1000 euro, laqas il-ħaqhom l-1000 euro. Eżatt, għandek 995 euro bid-delivery dejjem sa' ground floor ukoll. 995 euro bid-delivery. Tlet recliners, bżewġ recliners, però jekk iridu t-tlet wieħed jistgħu jagħmluhom ukoll u bġilda fina u kif konna din ngħidu sufan magħmul minn injam u minn ħadid. Eżattament. U mbagħad hemm it-two seater miegħu dan is-sufan ukoll, li t-two seater jinbih 790 euro biss ukoll. Dejjem bżewġ recliners miegħu ukoll. 799 euro għandkom two seater bżewġ recliners ukoll. U l-poltruna tiegħek? Ma, il-poltruna timbih għal 480 euro. 480 euro? U dejjem bil-recliner maħu kol. U daw jistaw ovvjament jinxtraw separatament. Eżattament. Jiġifieri Arnold, jekk jiena niġi hawnhekk fix-showroom u joġobni dan is-sufan, kemm għandhom nistenna? Jiddependi ħafna mill-kulur li tagħżel, imma hemm ħafna kuluri instokk minnu dan is-sufan ukoll u bħala delivery naqduk fi żmien qasir ukoll. Li hija xi ħaġa inkredibbli. L-eżatt sa biċċa kbira sa tliet ġimgħat bħala delivery dejjem issir. Imma jekk ikun hemm xi klijent vera maġel, naraw kif nagħmlu naqdu ħanka forsi qabel ukoll. Għax intkom taqdu l-individwi skont kemm hemm bżonn tiegħu. Eżattament. U tistgħu tiġu hawnhekk għax intkom miftuħin ġurnata kollha hux vera. Eżattament, hawnhekk aħna miftuħin dejjem il-laxta fil-ħodu sa s-sabata fl-għaxija. Arnold, mela għajdina naqra fuq il-coffee table li għana qudiemna. Eżattament, il-coffee table bistil partikolari fija għandek anke x'kaffa taħt bil-krom ukoll fejn forsi tista' tgħix il-magazzins. Iva. Il-magazzins ukoll u għandek biex taħ ħawa taħġiġ tempert ukoll. U l-prezz tagħha għandha prezz speċjali. Il-prezz ta' il-coffee table huwa ta' 115 euro biss. Jiena ma stajtx nemmen meta smajt il-prezz ta' 115 euro. Jiġifieri ħaffu u din qiegħda stock naħseb mhux vera. Ukoll eżattament. Proset, immorru fuq sufan ieħor? Arnold, tajdinna naqra fuq da' sufan li għedin fuq? Eżattament, ninsabu fuq sufan modern ħafna. Modern ħafna, speċjalment il-kulur tiegħu hux vera. Eżattament, huwa sufan abjad, imma jiġi f'ħafna kuluri differenti. Dan sufan li jibqa' popolari wkoll għax sufan mhux daqshekk goff ukoll. U sufan jidħol ma' stil modern illum. Għandu dik ix ta' kwadra tiegħu li ovvjament imur tajjeb ħafna fil-modern. Però jiena f'djar antiki rajtu wkoll. Eżatt, illum il-modern ukoll ħaltu ħanka mal-antiku vera joħroġ. Għax jiena rajtom u vera ġbir. Joħroġ effett vera sabiħ. Dan huwa sufan ukoll tista' tagħmlu anke fuq pimplent, tagħmlu fin-nofs, pereżempju tal-kamra. Għax baxx hux vera, allura ma jkunx goff. Joqgħod vera tajjeb ukoll. Għandek headrest fih ukoll da' adjustable headrest u għandu wkoll mutur fix-xeżlong. Jiġifieri x-xeżlong toħroġ il-barra wkoll. Jiena għattilkom li hawnhekk is-sufani kollha għandhom sorpriża. Kollha għandhom xi ħaġa speċjali, ġifieri dan ix-xeżlong joħroġ il-barra wkoll biex inti tista' tpoġġi saqajk, forsi jkollok naqas qajk itwal. Id-dar tiegħu jinżel ukoll allura inti toqgħod iktar paxxut. Toqgħod iktar paxxut ukoll. Ġifieri jinżel id-dar joħroġ ix-xeżlong u inti tista' torqod fuq dan is-sufan. Anke fejn qiegħda bil-qedanti, hemmhekk islajdja il-barra u tkun tista' toqgħod ħafna iktar komda wkoll fuq. Barra minn hekk ukoll dan is-sufan fih l-arm tan-naħa ta' xeżlong storiċ ukoll, ġifieri hemmhekk tista' terfa' xi ftit ikun inbit jew xi affarijiet oħra wkoll. Vera ta' sorpriżi daw is-sufani ġifieri, ma nkunx naf ħajli Arnold, dejjed bellaħni. Is-sorpriża tiegħu li vera għandu prezz tajjeb ukoll dan is-sufan jinbih biss għal 1695 euro biss ukoll. Jiġifieri Arnold għal 1695 euro għandhom sufan li joqogħdu paxxuti fuq u erba' min-nies biex xeżlong toħroġ bid-dar tinżel di fejn qiegħda jinti joħroġ xi trid iktar. Eżattament. Għajdina naqra fuq il-materjal tiegħu. Ma huwa sufan tal-leder ukoll, id-dawra tiegħu kollha leder, u kif diġà għadna fuq sufanijiet oħra, huwa maħdum minn ġewwa minn injam solid ukoll. U jekk ma jogħġobkomx abjad?
hemm ħafna kuluri x'wieħed jista' jagħżel ukoll. U importanti ħafna wkoll sufan qiegħed from stock ukoll, jiġri hemm ħafna kuluri in stock ukoll u hemm anke left. All right, jekk tista' tbidel imma għandi l-ferdi l-furniture kważi sufan jiġi. Anke jekk wieħed, irid ikabru dan is-sufan ukoll, jista' jikber ukoll bħala. Jiġifieri jekk jien hawnhekk ir-three seater minn flok two seater tista' tkabbar ukoll. Tista' tkabbar is-sufan ukoll. U jistennew ftit imma. Eżattament. Ftit. Mela qajdin naqrafu din il-coffee table. Na din hija coffee table biex taħġiġ ukoll. Fil-fatt fil-witch għandha d-disinn ukoll. Għandha d-disinn iva kollha bil-kwadri. Il-kwadri ukoll. U l-qafas taħħa huwa tal-injam ukoll. U l-prezz ta' dil-mejda? Il-prezz ta' dil-mejda di ħankun qiegħda tinbigħ għal 210 euro biss. Jiġifieri 210 euro u għand daqsa fiha mhux ħażin dil-kwadri. Mhux coffee table żgħira. U għandek hekk fejn tpoġġi l-affarijiet fuq taħt. Eżatt, hija coffee table li għedha stock ukoll, jiġifieri hekk hemm xi ħadd li jixtieq coffee table mala jrid dar tiegħu nistgħu naqdu ukoll. Wasanna fl-aħħar sufan ta' din is-sezzjoni ta' teleshopping. U jiena naf li dan is-sufan ġdid għadu jasal fix-showroom. Eżattament fil-fatt dan is-sufan wasal hawnhekk qabel qegħdin nagħmlu dan teleshopping. Għadu jasal jiġifieri. Għadu jasal eżatti, fil-fatt aħna l-għum ma din inżanżu nuħ dan is-sufan. Eh, tajjeb, all right. Tista' tgħid lilna naqra fuq dan is-sufan? Dan is-sufan ġibna fix-showroom tagħna raġuni waħda, dan is-sufan mhuwiex daqshekk goff. Bħala seating capacity huwa l-istess bħal sufanijiet oħrajn, imma però permess tal-arms tiegħu, peress mhuwiex daqshekk goff fil-arms tiegħu dan is-sufan, qed ifhem ma jħux daqshekk wiesa' fil-kamra, ġifieri dan is-sufan jiffittja ġa kamra żgħira, ġifieri m'għandi xi jagħmel jkollok kamra kbira għax jiffittja ġa kamra żgħira. Iva, fil-fatt issed nara x'inti tajt li s-seating fejn qiegħed bil-qiegħda toqgħod komdu. Kważi huwa l-istess, eżatt bħal sufanijiet oħrajn normali, imma permess tal-arms tiegħu. Tibba pers mumiex goffi. Eżatt, jiġkien mux daqshekk goff. U l-għamla tiegħu? Ma, kifinu maħdu mis-sufan minn ġewwa li huwa l-istess bħal sufanijiet oħrajn ukoll, jiġri huwa maħdu minn injam solid u għandu anke structure tal-ħadid ukoll minn ġewwa. U ovvjament dan huwa l-leder id-dawra kollha. Huwa l-leder id-dawra kollha, dejjem b'leder ħoxna wkoll. Fil-fatt aħna fix-xogħol tagħna ssib anke l-leder irqieqa, imma però is-sufanijiet kollha li qegħdin inbigħu f'dan it-teleshopping huma b'leder ħoxna kollha. It-top ngħidu aħna. U ovvjament bħal kull sufan li għandek hawn ġew, kważi kull sufan, dan għandu recliners ukoll. Eżattament, hekk hemm huwa sufan żgħir ukoll dan qiegħed bir-recliners ukoll. Eżempju, fit-three seater qiegħed bżonn recliner, it-two seater qiegħed bżonn recliner u l-petruna tkun bir-recliner ukoll. Recliner ukoll. U bħala kuluri. Bħala kuluri hemm ħafna x'wieħed jista' x'jista' jagħżel ukoll. U jekk jiena niġi u vera ġobni das-sufan, kemm ħaddu biex iġibuli rrid noqgħod nistenna ħafna? Le hemm xi ħafna istenna ħafna wkoll sufan li qiegħed in stock ukoll, jiġifieri jekk hemm xi ħadd maġġel nistgħu naqduh malajr ukoll. U hemm ħafna kuluri wkoll x'wieħed jista' jagħżel. Mela, il-prezz tiegħu? Ma il-prezz ta' dan is-sufan għandu prezz vera speċjali wkoll. Il-prezz ta' three seater huwa ta' 970 euro biss. Biżewġ recliners u kollu leder. Jiġifieri li qed jinbih fix-showroom hawnhekk huwa 970 euro, però kien għandi nixtieq recliner ieħor. Tista' wkoll jekk inti tixtieq recliner ieħor, il-parti tan-nofs pereżempju tista' żid recliner ieħor ukoll. U l-prezz ta' two seater? Il-prezz ta' two seater huwa ta' 785 euro u jkun b'żewġ recliners ukoll. Jiġifieri 785 euro u jkollkom two seater kif supposta b'żewġ recliners. Eżattament. U l-petruna tiġi bir-recliner ukoll għall-prezz ta' 460 euro biss. Jiġifieri u li qiegħda fuq jien 460 euro. Eżattament, dik il-petruna kważi toqgħod f'kull roħna li kollok id-dar, jiġifieri qed mhix petruna goffa u petruna komda wkoll fl-istess ħin. Vera, ġifieri jekk ma jkollokx forsi dar kbira u għandek spazju żgħir, tista' ikollok sufan three seater komdu li joqodlok hemmhekk. Fil-fatt ħafna klijenti jiġu jistaqsuna għax irid sufan pereżempju taħt it-taraġġ. Dan huwa sufan tista' tiffittjah pereżempju taħt it-taraġġ għax mhux sufan daqshekk goff. U l-coffee table? Ma, hawnhekk għandna coffee table li hija ħafna popolari wkoll fix-showroom tagħna. Nista' nara għalfejn għax vera sabiħa. Hija coffee table ovali u hija popolari wkoll minħabba l-prezz tagħha. Għandha prezz ta' 8 euro biss dik il-coffee table tinbih, jiġifieri hija coffee table għandek wiċċ taħġiġ, x'kaffi taħġiġ ukoll u saqaj tagħha tal-krom ukoll, jiġifieri għandek prezz vera tajjeb. X'intom tistennew biex tiġu hawnhekk, eh?
Għana wasanna fit-tmim ta' dan il-teleshopping, jiena nistieden li telespettaturi jiġu għawek, għax importanti ħafna wkoll jiġu u joqogħdu fuq sufan biex jaraw kemm hu komdu, x'veru. Importanti li jippruvaw sufan li għandhom hemm fix-showroom. Żgur ħassibu sufan li kif tridu intkom, żgur għax hawnhekk Arnold jekk tidu kull rekkrek jagħmilulkom. Żewġ recliners, tliet recliners, u x'veru kif iridu. Eżattament, anke sufan minn tri sitel nagħmluhom four sitel inkunu nistgħu wkoll. Ukoll! Mela Arnold. Għajdina naqra il-ħinijiet tagħkom, aħna kif ħansibukom, fejn ħansibukom. Bella, u faċli ħafna aħna biex issibna, aħna din ġatri ewlenija ħażebbuġ. Bħala ħinijiet tagħna hawnhekk aħna nkunu miftuħin kuljum mill-10 ta' filgħodu sas-7 ta' flaxija, kuljum it-tnejn sal-ġimgħa, u s-sibt nkunu miftuħin mid-disa sas-sija ta' nofsinhar. Anke jekk wieħed forsi jixtieq ikkuntatt jagħna permezz tat-telefon, jista' jċemplilna fuq 27-28-28 jew kell anke fuq 2-21-46-7353. Mela minn hawn aħna nsellmukom u qegħdin nistennikom.